Kif aktar ma jgħaddu l-ġranet aktar qed nisimgħu b'każi ġodda ta' COVID-19 qed ikomplu jittieħdu aktar miżuri drastiċi biex kemm jista' jkun innaqsu t-tixrid ta' dan il-virus. Fil-fatt, il-Knisja f'Malta se tħassar il-manifestazzjonijiet pubbliċi ta' jum id-Duluri u dawk tal-Ġimgħa Mqaddsa, inkluż tal-Ġimgħa l-Kbira u tal-Għid il-Kbir. Net News jinsab infurmat li d-deċiżjoni diġà ġiet imħabbra lill-kappillani u l-arċiprieti tal-parroċċi kollha f'Malta u f'Għawdex fid-dawl tal-prevenzjonijiet meħtieġa biex ma jibqax jinxteret il-coronavirus. Id-deċiżjoni tal-Knisja f'Malta s'issa għadha ma tħabbritx b'mod uffiċjali għalkemm il-mexxejja spiritwali ta' pajjiżna qed jappellaw lil parroċċi biex ma tittieħed l-ebda inizjattiva jekk mhux dawk ikkomunikati. Dwar kif dawn il-jiem qaddisa l-insara se jkunu ċċelebrati f'pajjiżna, il-kappillani u l-arċiprieti mistennija jirċievu komunikat ieħor fil-jiem li ġejjin.